Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Il-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista kompla jattira aktar kritika fil-waqt li baqa' tiġi rimarkata l-firda li tiddomina fih taħt it-tmexxija ta' Bernard Grech. Din id-darba kien il-ġurnalist u artikolista indipendenti Rejf Vassallo li f'artiklu ta' opinjoni li kiteb fuq il-Malta Today esprima l-inkonsistenzi fid-diskors ta' Bernard Grech u punta sebgħu lejn l-standards doppji fid-Dar Ċentrali. Vassallo kiteb li d-diskors li għamel il-kap nazzjonalista l-ħadd filgħodu fl-għeluq il-Kunsill Ġenerali kellu elementi kontradittorji fil-li jammetti l-firda fiħdan il-partit tiegħu stess u fil-li ftit momenti wara jgħid li l-firda hija perċezzjoni. Il-ħadd One News propju rrapporta dwar dan fl-għeluq tal-Kunsill Ġenerali u rrefera għall-inkonsistenzi tal-kap nazzjonalista. Illi jekk ma titlax f'xi elezzjoni mhux jeħel il-partit imma mbagħad jekk tiġi elett hija kapaċità tiegħek, ħila tiegħek. Li jekk tittieħed deċiżjoni li ma toġbokx, mhux nattakka u nsawwat u nitfal f'leġeġ. Għaliex il-perċezzjoni għada li dan il-partit mhuwiex maqut biżżejjed. Rejf Vassallo għadda remarka wkoll dwar id-dubju li xeħet il-Partit Nazzjonalista fuq is-surveys, partikolarment permezz ta' Marianne Lawry li hija l-President ta' riċerka politika tal-Partit Nazzjonalista. Fil-fatt, waqt id-diskors tagħha, Marianne Lawry wissiet biex l-attivisti ma jimpressjonawx ruħhom bis-surveys. Ħanajt naqra fuq daw is-surveys. Jiena il-President ta' riċerka politika u ma nistax ma nsemmihomx. Meta taqraw dawk l-imberkin surveys, aqrawhom daf moħħkom li hemm margin of error plus or minus 3%. U għja ma naġlux nieħdu deċiżjonijiet fuq is-surveys. Ejja nkunu bil-għaqal. Intant Vassallo tem l-artiklu tiegħu billi ponta lejn ir-riżultati tal-kap nazzjonalista Bernard Grech brabta ma' surveys. Vassallo sostna li Grech huwa responsabbli għal dawn ir-riżultati ħżiena għax kellu jkunu li jfejjaq il-ferita miftuħa fih dan il-Partit Nazzjonalista, sitwazzjoni li qed twassal għal riżultati ħżiena. Il-ġurnalist indipendenti u t-esperjenza semma l-standards doppji fil-Partit Nazzjonalista u sostna li meta kien fl-istess sitwazzjoni ta' Grech aktar minn sentejn ilu Adrian Delija tqaċċat mill-Partit Nazzjonalista. Dan seħħ preċiżament għall-istess raġunijiet.